Il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista ma tkunx possibbli jekk il-ferat tal-Partit Nazzjonalista u l-kumitati lokali ma jkunux b'saħħithom. U huwa propju għal din ir-raġuni li Alex Borċwiet li se jibqa' jagħtihom lodda kollha sabiex il-poplu igawdi l-frott tal-ħidma importanti li qed issir mill-Partit Nazzjonalista. Iddikjara dan Alex Borċ innifsu meta tnejn filgħaxija indirizza laqgħa tal-Kumitat u l-ferat tal-Partit Nazzjonalista illi min-naħa tagħhom esprimew impenn u entużjażmu biex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista ikompli jasal għand firxa akbar ta' nies. Alex Borċ irringrazzja lill-attivisti u l-volontieri illi huma s-sinsla tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt illi fakkar fil-maratona ġbir ta' fondi illi se ssir is-Sibt 12 ta' Ottubru, appuntament importanti illi permezz tiegħu il-Partit Nazzjonalista se jkompli jissaħħaħ fil-waqt li jimmodernizza l-istrutturi tiegħu. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.